Skont Chris Fern, in-nuqqas ta' sodod fl-isptar Mater Dei huwa tort tal-azzjonijiet industrijali tal-MUMN. Hekk iddikjara l-Ministru tas-Saħħa wara li Net News staqsa lil Fern għalfejn il-pazjenti għadhom qed jitqiegħdu fil-kuriduri taħt l-art u fil-librerija tal-isptar. Is-sitwazzjoni tal-sodod f'Mater Dei edbati minħabba azzjoni li qed tagħmel l-MUMN mhux mid-Dipartiment tas-Saħħa, imma mad-Dipartiment tal-Anzjani fejn hemm azzjoni industrijali għaddejja ġo San Vincenz. Din l-azzjoni industrijali tal-MUMN ġo San Vincenz hi li ma jimxux pazjenti minn Mater Dei għal San Vincenz dawk it-tip ta' pazjenti li ma għandhom bżonn ikunu Mater Dei imma laqas jistgħu jmorru d-dar x'għad għandhom bżonn forma ta' kura. Net News minnu fih talab reazzjoni tal-President tal-MUMN Paul Pace illi minħa tiegħu insista li dak li qal il-Ministru Fern huwa fals. Li qed jgħid il-Ministru huwa purament statement fals. Dawk l-areas infetħu sentej ilu m'għandhom xejn x'jaqsmu mal-azzjonijiet industrijali tal-MUMN li għandha ġo San Vincenz li l-azzjoni industrijali ilhom biss xarej. Paul Pace sostna li dawn is-swali infetħu ftit qabel ma faqqed b'mod qawwi l-pandemija tal-COVID-19 iżda issa, insista Pace, il-COVID ġiet u marret kważi għal kollox u dawk l-areas li huma 6 għadhom miftuħin. Dawk l-areas hemm 6 u biex jagħtuhom tawhom l-isem ta' Major Incident Unit. Hemm Major Incident Unit 1, 2, 3, 4, 5, 6. Il-4 hija liberija, is-6 hija l-kantin tal-istaff, u l-kumplament huma kuruturi, waħda minnhom ġol basement ta' Mater Dei. U kompla jgħid li hemm madwar 180 pazjenti li qed jinżammu f'dawn is-swali huma biss sa massimu ta' 30 persuna li qed jistennew sabiex jittieħdu f'San Vincenz de Paul. Das-sit areas hemm madwar 180 marit mill-inqas, hemm 180 marit. Kull mem qed jistennew soddar San Vincenz xi 20-30. Paul Pace stqarr li din hija biss skuża li qed juża l-Ministru Fern biex iħalli dawn is-swali għaddejjin bl-operat tagħhom. U nista' rassigura l-poplu Maltin li anke jekk intellaw il-pazjenti San Vincenz dawk l-areas il-Ministru ma jalaqhom qatt. Fil-fatti hemm 6 areas li ngħidulhom aħna l-infern ta' Mater Dei, kemm għall-marit u kemm għall-infermier. Huwa infern biex taħdem fihom. Iżda l-4 filgħodu Chris Fern insista li s-sitwazzjoni f'Mater Dei hija konsegwenza għall-aġir tal-MUMN. Għexieren ta' pazjenti illi kieku m'hemmx l-azzjoni industrijali mhumiex ġo Mater Dei, imma qegħdin ġo San Vincenz issa għadhom ġo Mater Dei bil-konsegwenza li numru ta' sodot konsiderevoli mhumiex disponibbli għal pazjenti li verament għandhom bżonn. Bil-President tal-MUMN jisħaq li jekk il-Ministru jrid waħħal f'xi ħadd għandu jippunta subajh lejn innifsu. Hija sempliċement paraventu biex ma jidilix kidba li tuża xi ħaġa li m'għandix taqsam biex tiddivja il-vera problema li hemm. Dal-budget naqas li jiftaħ swali ġodda minkejja il-popolazzjoni li żdiedet biss ngħidu għandna 140,000 barrani jgħixu Malta u dal-gvern qatt ma ndirizza dil-problema. U nitkellmu l-fatti kif huma u mhux għodu waħlu fin-nies jekk għandu jippunta subaħ il-Ministru għandu jippunta subaħ lejn innifsu. Intant, wara illi matul il-ġimgħa li għaddiet fil-Parlament Chris Fern sostna li l-Gvern qiegħed iħallas għal pagi u l-manutenzjoni l Stewart Healthcare, il-Ministru prova jbiddel kliemu stess. Matul il-ġimgħa illi għaddiet inti fil-Parlament qed li l-Gvern qiegħed jagħmel tajjeb għal ħlas tal-pagi tat-tobba nurses u l-manutenzjoni fih dan Stewart Healthcare. Għalfejn il-Gvern qiegħed jagħmel dan x'inhu jagħti? Manutenzjoni li dik għad iżida inti. Sa mbagħad naraw il-filmat. Iżda il-verità hi li huwa stess saq li l-Gvern qiegħed jagħti l-flus lil Stewart Healthcare sabiex fost oħrajn iwettqu il-manutenzjoni fl-isptarijiet. Iva, aħna qed nofqhom dawn il-flus qed jiġu amministrati minn Stewart. Dawn il-flus mhux imorru għand Stewart, qed imorru għand nerġa' ngħid, għand it-tobba, għand in-nurses, għand l-ispiżjara biex ikonna l-ikel għall-pazjenti biex naħslu u nżommu l-indafa fl-isptarijiet biex nagħmlu l-maintenance. X'u manutenzjoni li dik għad iżida inti. Għaldaqstant, id-domanda tibqa' waħda persistenti. Taxxiex qed jitħallsu Stewart Healthcare u għaliex qed jingħataw ma' 80 miljun euro mit-taxxi tagħna.